X'ifisser il-miliet għalik? X'qed tistenna mill-miliet? Ix-xiri tal-miliet lest? Net News tkellem ma' wħud minn nies li sibnihom iduru fil-Belt Valletta. Għal ħafna minn nies il-miliet ifisser l-għaqda tal-familja, paċi u ferħ. It-twellit ta' Ġesu, Salvator tagħna, il-ġabra. Ġabra, familja. It-twellit tal-bambinu. Fl-istessin, paċi, ġabra mal-familja u ferħ. Għaqda tal-familja. It-twellit ta' Ġesu. Lajnuna l-ħaddieħor l-importanti. Niftakru f'ħaddieħor dejjem. Niftakru dak li huma inqas xċurtjati minna u l-istrina speċjalment nhar it-tlieta biex ngħinu dawk li hemm bżonn. Twilet it-tifel ukoll fil-miliet. Allura Għalkemm il-miliet jieħu t-tifsira tiegħu mit-twelid ta' Ġesu Bambin, ir-rigali ma jaqsux. Net News staqsa lin-nies jekk humiex lesti mix-xiri u r-reazzjonijiet kienu varjati. le għaddi ħanibdi issa. L-lum l-estajna. Le, fil-fatta li naw biex nixtru regal tal-mama. Mux kollu. Festiva. Xi tfal esprimew ukoll x'qed jistennew din is-sena għall-miliet. Arloġġ. Rota. Pijamas. L-ġesu. Għalkemm il-miliet ġib miegħu l-għaqda u l-ferħ, wieħed jiftakar ukoll f'dawk in-nies li ma jistgħux igawdu l-miliet bl-istess mod. Merry Christmas! Fil-Belt spikkat ukoll attività organizzata mill-kuċċieri tal-karozzin tal-Belt, fejn b'donazzjoni bris l-istrina il-pubbliku kellu l-opportunità li jdur dawra qasira fuq il-karozzin fil-Belt. Il-karozzini, il-kebis tal-Belt, kull sena l-aħħar sibt qabel il-miliet jorganizzaw charity event billi jitolbu lin-nies jekk iridu ximorru dawra bil-karozzin. Against a donation, u dan il-fondi jmorru għall-istrina.